Biex tiddiskuti 3 snin ta' Simon Busuttil bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Matthew Bonnet bat lil Anne Fenech, President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista. Anne Fenech deret titbaqbaq f'bosta ħinijiet, partikolarment meta d-domandi ma bdewx joġbuha, mhux tal-inqas meta tissemma il-Panama. Mhux affarik qalet lis-Segretarju Parlamentari Ian Borg meta f'mument fejn kienet qed tiddefendi l-iskema ta' self sigrit staqsija jekk hux minnu li l-Partit Nazzjonalista għandu 20 miljun euro dejn. U kemm għandhom bżonn jiġbru flus? Veru pereżempju illi għandkom 20 miljun dejn? 20 miljun, jiġifieri ma. Kemm għandna dejn mhux affarik, alright? Meta mistoqsija mill-preżentatur stess dwar l-iskema ta' dejn moħbi, għal darb'oħra Anne Fenech reġgħet sostniet li l-ismijiet ta' min jagħtu d-donazzjonijiet mhux se jkunu pubblikati. Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, il-liġi tal-finanzjament, m'hemmx obbligu li nippubblikawhom għaliex il-liġi tal-finanzjament tal-partiti ma titħolx fiha di, okej? Dik hi s-sitwazzjoni. Issa, imma trid ikollok. Anne Fenech qalet li ma kienx parti mill-Partit Nazzjonalista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, iżda dak kollu illi sar iddefenditu, għax fuq kollox dejjem skonti dak u dnub tal-Abbatini. Għaw jisu video żgħir tiegħi ngħid dnub tal-Abbatini. U ħanmela ħanfisser xi rid ngħid nikkappilja ma' din Toma Morra. During the tenure tal-Partit Nazzjonalista kollox kien martu żgħar? Le. Imma l-indiskrezzjonijiet li kien hemm f'25 sena veru ma' dnub tal-Abbatini ħdej daw it-3 snin. Bħal drabi oħra Fenech uriet li mhix komda tkun ikkritikata u lmentat minn artiklu ta' ġurnalisti indipendenti. Fil-waqt li qalet li l-aħjar kredenzjali tal-onestà u ma dawk ta' Simon Busuttil ma kellix eżempji xtati biex turi dan, anke jekk fakret x'kien qal Simon Busuttil. Simon Busuttil m'għandux minn daw il-bużollotti għax Simon Busuttil meta kien hemm nofs ta' farka ta' xi ħaġa fuq xi ħadd bħal meta kien hemm il-każ ta' Joe Kassar, okej? Ara kemm kienet xi ħaġa trivjali dik u meta